Il-ġuri dwar il-qtil ta' Neville Baldacchino li seħ fit-19 ta' Diċembru tal-2008 qed joqrob lejn tmiemu kif fl-aħħar xhur tal-persekuzzjoni xedet bil-magħluq. L-akkużat Stephen Caruana ta' 45 sena minħal qorbin sab mixli li spara 4 tiri fir-residenza tiegħu stess fi triq id-drama li minnhom 3 laqtu lill-vittma, inkluż tir fatali f'rasu. Baldacchino kellu 28 sena meta nqatel. L-aħħar xut msejjaħ mill-prosekuzzjoni kienet il-mara tal-vittma u bqbil bejn il-prosekuzzjoni u d-difiża. Partijiet mill-provi instemaw bil-magħluq minħabba n-natura sensittiva tal-każ. Il-prosekuzzjoni qed issostni li Caruana pjana u wettaq b'mod intenzjonat l-att li wassal għal mewt ta' Baldacchino u għalhekk qed jiġi mixtli b'omiċidju volontarju, reat li jekk jinstab ħati tiegħu jista' jwassal għal sentenza ta' omor il-ħabs. Skont il-prosekuzzjoni, l-avvenimenti li waslu għal qtil bdew minn relazzjoni sigreta bejn il-vittma u mart l-akkużat li allegatament żviluppat fi żmien meta żwieġ tagħhom kien għaddej minn perjodu diffiċli. Għalkemm ir-relazzjoni kienet moħbija, Caruana kien beda jissuspetta li kien hemm xi ħaġa mhux fosta. Allegatament mart l-akkużat u l-vittma ftehmu biex jiltaqgħu fid-dar tal-familja wara li Caruana u t-tfal marru jorqdu u skont il-verżjoni tal-prosekuzzjoni huma kellhom relazzjoni sesswali fl-ewwel sulqar taħt is-suppożizzjoni li Caruana kien rieqed. Madankollu l-akkużat ma kienx rieqed u hekk kif martu niżlet isfel biex tiċċekkja fuq u fuq it-tfal u għattela fuq armat barma tan-nar u spara 4 tiri li minnhom 3 laqtu u qatlu lil Baldacchino.